Quddiem il-Parlament l-eks viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami ġie mistoqsi jekk jaqbilx ma' diskors dispreġjattiv u ta' mibeda li ntqal minn esponenti waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit kontra kull min m'għandux l-istess fehma, xi ħaġa li skont Fenekadami ibiż gidba. Nhar il-ħadd li għadda l-Partit Nazzjonalista qabbel il-Partit Laburista ma' statanisti, inti taqbel miegħu dan? Le, mu vera xejn, qed tivvinta ħadd. Madana kollu il-verità hi waħda. Fl-eluq tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet sar dan id-diskors. Din l-orġja ta' patti sataniċi li għaddej minna l-PL. Iżda l-klim ta' mibeda li ntuża minn ħdan il-Partit Nazzjonalista u ma ġiex ikkundannat, issa qed jipprova jiġi mistur tant li d-deputat Stanley Zammit ipprova jagħti xi jifhem li mhux veru intqal hekk. Ma nafx fejn ġibtuha. Darren Karabot min-naħa l-oħra konferma li dan id-diskors ta' mibeda intqal fil-Kunsill Ġenerali Nazzjonalista. Kett kwota espert finanzjarju Fil-Kunsill Ġenerali. fil-Kunsill Ġenerali. Barra l-bini tal-Parlament staqsejna wkoll il-deputati oħrajn tal-Oppożizzjoni li bħal samqita fuq wiċċhom għażlu li jlebtu lil hemm mingħajr lanqas biss bewqu ħalqhom biex jagħtuna xi tip ta' risposta. U kompli għaddej l-istess mistoqsija, għax ma toġbokx il-risposta. Taqbel miegħu. Id-deputata nazzjonalista Janice Ketkuti b'daħqa fuq wiċċa għaltinna li hi ma semax dak li ntqal fil-Kunsill Ġenerali tal-partit tagħha. Jiena ma smajtux dak il-ħin naħseb ma kontx hemmhekk.